Fil-Kajr komplet tkun diskussa s-sitwazzjoni fil-Libja u Bernardino Leon mibgħut tal-Ġnus Magħquda f'dan il-pajjiż qal li ma jemminx li għandu jkun hemm intervent barrani dan għaliex fi kliemu dan iżid il-kajos. Il-laqgħa fil-Kajr issejħet wara li pajjiżi ġirien tal-Libja esprimew tħassib dwar l-iżviluppi tal-aħħar jiem. Tkellimna mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella sigħat wara li l-ajruport ta' Tripli ittieħed mill-militanti Iżlamiċi, xi ħaġa li kienu ilhom jippruvaw jagħmlu. Nies ta' Miżurata ħadu over l-erja tal-airport ta' Tripli li kienet ilha taħt taż-żintan sa minn mindu saret ir-rivoluzzjoni u li kien il-kawża tal-ġlid kollu li kien hemm f'dal-aħħar ġimgħat u dal-aħħar xhur. Illum ħadu over anki Tripli suppost li huma daħlu u qed imexxu huma. Il-Ministru Vella esprima tħassib tiegħu dwar il-fatt li n-nies ta' Miżurata mhumiex qed jirrikonoxxu l-Parlament il-ġdid tant li 30 rappreżentant tagħhom ma marrux għall-laqgħat. Jekk inti tara min-naħa ta' Bengazi, tibqa' nieżla sa Ras Lanuf, tibqa' nieżla sa Sirte, Miżurata u issa anke Tripli, dan huwa kollu meħud issa mill-Iżlamisti. Issa l-Iżlamisti mhux kollha estremisti, nitkellmu ċar. Ġifieri għandek ta' Miżurata huma l-Muslim Brotherhood li huma pjuttost moderati, però wieħed irid jara kif se jiżviluppa l-affarijiet minn issa l-qudiem. Il-Ministru tkellem ukoll dwar il-pożizzjoni ta' Malta u qal li sal-lum il-Gvern Malti jirrikonoxxi l-Parlament elett demokratikament. Ħafna mill-Maltin li jaħdmu l-Libja ddeċidew li jiġu lura Malta fl-aħħar ġimgħat iżda xorta waħda hemm min iddeċida li jibqa' l-Libja. Il-Ministru Vella qal li l-Ministeru għandu id-dettalji tagħhom. Maltin baqa, aħna għamilna l-almutana kollu, minn hawnhekk nixtieq ringrazzja anke kull min mexxa l-Crisis Center tal-Ministeru biex kull min rid joħroġ ġibnieh. Dan nies kollha għandna kuntatti tagħhom, m'għadniex qegħdin inżommu kuntatti fimni dettaljatu ta' kuljum kif konna qegħdin nagħmlu f'waqt tal-ġlied. Raġuni hija li dawn għandu nisma' aħna qegħdin hawnhekk jekk ikollna bżonn inċemplulkom aħna. Fl-aħħar sigħat l-Istati Uniti qalet li attakki mill-ajru li saru l-ġimgħa li għaddiet u li kellhom fil-mira tagħhom militanti Iżlamiċi kien hemm warahom l-Eġittu u l-Emirati Arab Magħquda, xi ħaġa li kienet miċħuda mill-Eġittu.